Żmien il-Milied huwa ġenna tal-art tat-tfal. Minkejja sa oħra ta' sfidi minħabba l-pandemija tal-COVID-19, l-imħabba u l-istennija tat-tfal għar-rigali tal-Milied ma nbidlitx. Ta' kull sena, it-tfal ikunu qed jistennew lil Santa Klaws b'xi ġugarell tal-li jkunu qobdew u għadu bravi matul is-sena. Ir-rigali u x-xejriet jinbidlu mal-medda taż-żmien, imma l-ġugarelli jibqgħu popolari mat-tfal. One News żar ħanut tal-ġugarelli f'Għal fejn is-sid qalilna li d-domanda l-ġugarelli mit-tfal baqgħet saħħitha, mod speċjali għall-board games li kienu l-aktar popolari din is-sena. Is-sena l-iktar r-rigali beħejna kienu board games, toys normali bifibni, imma l-board games l-iktar item li beħejna. Raymond interpreta l-beħ tal-board games bħala riżultat tal-pandemija li minkejja l-isfidi li ġabet magħha ġabet ukoll aspett pożittiv li ħafna familji qed ifittxu li jqattaw ħin ta' kwalità flimkien. Bħala board games in-nies ħasbu biex jgħodu tal-dar u jkollhom lob biex jgħaddu żmien, eċetera. B'sodisfazzjon tenna kif din is-sena il-ħanut reġa' fuq saqaħ minn wara l-pandemija għaliex il-beħ kien kważi d-doppju meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Ħafna kważi d-doppju tas-sena l-oħra. Bħala beħ kollox mor mara aħjar mis-sena l-oħra. Il-pandemija laqtitna ħafna.